Wara l-festa tal-Għid il-Kbir ikun imiss il-festa ta' San Girgor, festa l-istorja tagħha tmur lura l-1519 meta pajjiżna ħeles mill-marda tal-pesta. Il-festa ta' San Girgor iġġib magħha tradizzjoni tal-ewwel awma tas-sena. Madankollu meta tul il-jum tal-erba' żorna Marsa Xlok sibniha diffiċli nsibu min daħal għal din l-isfida. In-nies għażlu li jgħaddu l-ħin mod ieħor. Nduru ftit hawnhekk issa hu, ma timur nieħdu xi ħaġa. Issa morna kienna biċċa ħobs, issa qegħdin nieħdu ġelat, u noqogħdu daqsxejn oħra u mmorru lejn id-dar. Kull sena, issa naqdu ħadna ġelat u mmorru lejn id-dar. Morna nduru naqra s-suq issa sejrin niklu. U morna qudiem Sudan u morna Salmonti. Min barra l-awma hemm użanzi oħra marbuta mal-festa ta' San Girgor, bl-aktar popolari tkun il-fira u t-tombla, li bosta jittantaw xortihom li forsi jirbħu xi rigal. Elementi li jagħmlu din il-festa fost l-aktar imfittxija mill-pubbliku. Aħna ma falluwiex, kull sena niġu. Mhux dejjem u ġejna iżjed biex noħorġu naqra it-tfal tat-tifla u hekk u ħabiba tagħha. ħafna. Kull sena niġu. Ġieli niġu, mhux dejjem. Jien kull sena niġiju. Fost l-għexieren li attendew iltqajna ma' turista li għalija din mhix l-ewwel darba li attendit għal din il-festa. We've been before, we love it. It's very nice. It's beautiful. Yeah. U kif edna, anke jekk il-baħar kien ċar kristall, bosta preferew il-qubbajt li tħares leħbis ta' Alek Zaqqek.